fis-sodda ħarsti ċassa inħares lejn it-travi mdendla fuq tal-injam inħares bla ma biss ngħid kelma b'dema żiġ fid-dlam kemm jaqbadni bart x'inin kufti tard għax dawk li suppost sabi jkunu qed jħejju pjan li jsawtuni tnejn mingħajr każ ta' xejn għaliex dawn jippretendu li nġibilhom dak li jridu waħdin irtot jidhem il-bot ġegwajla jagħtu storju ma jifhem ħadd li mhux kulħadd għandu is-saħħa kbira u l-odju waslu fil-qrib u beda l-qrib jidher li m'hemm xi tama għalija quddiem il-ġew u d-dinja sfumat. Loġi u id-daqqiet m'hemmx tarf għal din il-koppa kera mħabbla u l-ħars u id-detit. Donhom għad mhux se jifqu ħadd ma jista' jifhem din il-qalb. Lura lejn id-dar bla ma nafx ħin sar għax m'għadniex nagħti każ ta' dak li jseħħ madwari. Id-dar ma nsib lil ħadd m'hemmx widna tisma' l-fatt ħlif mill-ħitan li draw jisimgħu ir-rakkonti twal waħdi nirtot ħażna fil-bot li jista' jisma' leħ li mkisser ma jifhem ħadd li mhux kulħadd għandu familja tisma' u qalbu tħalba taħbit f'moħħ it-taħwit jidher li m'hemm xi tama għalija il-ħsibijiet reġgħu m'hemmx tarf għal din il-koppa kera mħabbla u l-kliem kollu tetit. Donnu għad mhux se jieqaf ħadd ma jista' jifhem din il-qalb. Kważi ġejt fuqek, ma. Bravo, ħafna, għandek bżonn il-mikrofon Martin għax mhux ħadd instema. X'ismek? Leon. Leon, bravo ħafna wieħed ukoll mill-parteċipanti illi kellna fil-konkors kanzunetta Indipendenza. Kemm għandu żmien, Leon? Kemm għandek? 12 sena. U meta tikber kantant u jew backup plan minflok kantant xi tissir, x'tixtieq isirek tistudja dejjem importanti li tistudjaw. Kantant, għax nħobbu ħafna. Kontant, pal kantanti l-ora, kollha kantanti. Taf sejri namlu jienu dilli nissa? Probata hija, antik naqra xerad. Laqas jien għaddi ma naf. Sejri nippanċja xi xift ħajnqaleb. Aħna. Lex loba boxing. dik li- Okay, mela, aħna xiftana, so to speak. ħajispiċċa, però naf magħna warajna għandna lil Marbek, lil Charles kif ukoll lil Roberta